Il-ħadd filgħodu saret mixja bil-klib sabiex jinġabru fondi Brisk Carers for Stray and Abandoned Felines sabiex jgħinu qtates li kontinwament jiġu abbandonati. Din il-mixja saret mill-Lions Club ta' Qali bil-President tal-Għaqda Alexandra Genovese tispjegalna lan wara din l-inizjattiva. Hemm ħafna dbatija fost l-annimali, speċjalment wara l-COVID, ġew ħafna annimali abbandonati, ħafna nies ma setgħux anke jkopru l-ispejjeż tal-veterinarji u hekk. Jiġifieri kull għajnuna li tistgħu tagħtu għatu u jekk taraw kelb maħqur jew annimal maħqur żiemel jew xi jkun irrapportaw. Net News kellem ukoll ma' direttur tal-Għaqda Caroline Bezzina li għantinna kif kultant l-annimali jiġu minsija matul dawn iż-żminijiet ta' festi. Hemm 300 qattus li huma abbandonati, three-legged, tatis li għandhom bżonn ħafna kura, tatis fejn huma kienu ġohom u ġew itkeċċin. Dawn in-nies ta' SAF huma nies li għandhom bżonn ħafna flus u aħna bħala Lions Club imdina Malta Host darba fis-sena namlu ġabra għal xi sanctuary u dis-sena żilna il-CSAF. F'każ riċenti, Carers for Stray and Abandoned Felines kienu ħadu fil-kura tagħhom ferta qattuża li ġiet salvata mit-Turok Maltin, qattuża bl-isem ta' Pizzi illi kienet instabet moħbija f'magna ta' karozza. Preżentament din l-Għaqda tieħu ħsieb ma' 300 qattuż abbandonat.